Fissem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru da' s-sagrifiċċju tal-Quddisa għal-Ruħ Jessica Silva de Paris. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li l-imqazza Marija dejjem verġni bit-talb tagħha tkun għalina ta' għajnuna, teħlisna minn kull tiġrib u iddaħħalna fil-għena u isliem tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien il-qassisin u l-profeti kellmu lill-kapijiet u lill-poplu kollu u qalulhom: dan ir-raġel ħaqqu l-mewt għax ħabbar kontra din il-belt kif smajtuh b'widnejkom intom stess. Iżda Ġeremija qal lill-qassisin u lill-poplu kollu: il-mulej bat ninħabbar kontra dan it-tempju u l-belt iħwejjeġ kollha li smajtu. Issa mela sewwa l-imġiba tagħkom u emilkom u għatu widen għas-sejħa tal-mulej Alla tagħkom, u l-mulej jindem mid-deni li qal kontra tagħkom. Ngħid għalija arawni, ninsab f'idejkom, għamlu bija dak li jidrilkom tajjeb u sewwa. Imma kunu wafu li jekk intom toqtluni tiċċabsu b'dem blaħtija, intom u din il-belt u min jammar fija. Għaxu tassew il-mulej li batni għandkom biex insemmalkom f'widnejkom dawn il-ħwejjeġ kollha. Imbagħad il-kapijiet u l-poplu kollu ħadu lill-qassisin u l-profeti: dan ir-raġel ma ħaqqu xejn il-mewt għax hu kellimna f'isem il-mulej Alla tagħna. Iżda qiegħed Aħikam bin Safan kienet ma' Ġeremija biex ma jitilkuħx fidejn il-poplu u joqtluh. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu fl-imkien: o Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Aqlani mill-ħama u ma nibqax nieżel, ħarisni minn min jobodni u eħlisni mill-ilma font. Tħallix iġorni l-ilma jew jiblani id-dabien u jingħalaq fuqi il-bir. O Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Imma jiena msejken u batut, terfani u Alla is-salvazzjoni tiegħek. Infaħħar l-isem ta' Alla blana, inkabru bana tarat il-ħajr fl-imkien. O Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Ek jaraw l-imsejkna u jifirħu u tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla, għax jisma' il-fqajrin il-mulej ma jistmelx li mjassrin tiegħu fl-imkien. O Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħen jindawk li huma ppersegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Erodi t-tetrarka sama bil-fama ta' Ġesu u lill-qaddejja tiegħu qalilhom: dan Ġwanni l-Battista, iva u qam mill-imwiet, u minħabba fekk il-qawwa tal-mirakli qiegħda taħdem fih.
Għax Erodi kien arresta lil Ġwanni u qaflu il-ħabs u ħallih hemm minħabba Erodja mart ħoħ Filippu. Għax Ġwanni kien jgħidlu inti lil dik ma tistax iżomma. Ried kieku joqtlu, imma kien jibża min-nies għax kienu iżommuh bi profeta. Meta wasal il-jum li fih Erodi jalaq sninu u bint Erodja ħarġet fin-nofs tisfen u woġbot lil Erodi, għalhekk weda ta' ġurament li jagħtiha kull ma titolbu u hi mowwija minn omma qaltlu għatini issa stess ras Ġwanni l-Battista fuq platt. Is-sultan tnikket, iżda minħabba l-ġurament li ħa u l-mistednin tiegħu ordna li tingħatala. U bat jaqta ras Ġwanni fil-ħabs. Ġibu rasu fuq platt u tawħ li tfajla u din ħadita lill-omma. Imma d-disċipli tiegħu ġew ħadu il-ġisem tiegħu u difnuh u marru jagħtu l-aħbar lil Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Din il-ġrajja tal-qtuħ ir-ras ta' Ġwanni l-Battista eżies qed isseħħ illum għax il-kelma tal-mulej tixxandar lilna ta' kuljum għal ħajja tiegħi. Gwaja għalina jekk naraw dan il-Vanġelu bħala xi rakkont ta' xi storja li ilha li ġrat. Isna qed naqraw xi ktieb tal-history, tal-istorja. Kemm jiġri fil-ħajja tagħna li nitolbu qtuħ ir-ras f'kelma waħda warbu ta' dawk il-persuni li waslulna l-kelma talla. Jew jinkun aktar ċar. Kemm il-darba aħna fil-ħajja tagħna warrabna il-kelma ta' Ġesu biex ngħix kif jidhirli jien, kif jidhirli moħħi. Ġwanni l-Battista jitlef ħajtu għax jiddefendi l-kmandament ta' Alla fuq iż-żwieġ. Mhux l-istess għamilna aħna. Għamilna bħal Erodi, bħal Erodja. Dak ma jimpurtax għax tgħix fl-infedeltà. Il-kliem ta' Ġesu warbu, għex kif jaqbel lilek. Tieħux paċenzja bil-mara, tieħux paċenzja bil-raġel, ibdlu, armi. Fittex post ieħor. Imma r-riżultat x'inhu? Staqsu ftit għaliex hawn tant batija f'tant familji. Għaliex hawn tant batija fuq tfal li l-ġenituri tagħhom tkissru, infirdu. Ħafna drabi wkoll il-persuni jużaw l-tfal biex wieħed jinkel l-oħra jew l-oħra tinkel l-ieħor. Araw ftit kemm hawn persuni imdejqin, iddisprati, kulħadd irrabjat. Ejjew nistaqsu bis-serjetà għalfejn qed jiġri dan. Għalfejn ħafna żgħażagħ mhumiex kuntenti. Ħuti eżies, il-kelma ta' Ġesu hija kelma li tagħti l-ħajja, mhux kelma li tikkmanda u trid tobbliga għax bil-fors. Imma min jgħix il-kelma ta' Ġesu isib il-paċi. Min jgħix il-kelma ta' Ġesu
anke qudiem il-persekuzzjoni, anke qudiem l-inkwiet, għandu linja gwida kif jimxi. Għandu dawl fid-dalma li jkun għaddej minna, fid-dalma tal-ħajja. Ejjew nitolbu l-Mulej Ġesu biex bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu ma nagħmlux bħal Erodi. Erodi kien jaf li Ġwanni kellu kelma ta' Alla u kien iħobb joqgħod jisimgħu. Imma mbagħad ma kellux il-ħila, il-qawwa, il-kuraġġ iwettaq dak li jgħidlu. Ejjew nitolbu l-għajnuna tal-Ispirtu Santu biex aħna wkoll il-kelma ta' Alla nilqgħuha fil-ħajja tagħna, nisimgħuha, imma fuq kollox nagħmlu l-ħila tagħna biex ngħixuha. Għax meta ngħixu il-kelma ta' Alla insibu il-paċi. Jehuti nistqarru il-fidi tagħna billi inresqu il-fiduċja tagħna f'Alla, dik hija l-fidi. Nruħ fiduċja lill-Alla billi diġà qabel ma ressaqnielu t-talbiet li ħanejdu nemnu li jew jilqahom u jagħtina dak kollu li huwa meħtieġ għal ħajja tagħna. Jitolbu għall-Knisja biex fuq l-eżempju ta' Ġwanni l-Battista mingħajr biża' akkost ta' kull persekuzzjoni hija tkompli twassal il-kelma ta' Alla lil kull bniedem. Nitolbu għall-familji tagħna, partikolarment dawk li għaddejjin minn xi mument mudlam fil-ħajja tagħhom. Nuqqas ta' ftehim, nuqqas ta' mħabba, mart, diffikultajiet oħra, biex jarfu jfittxu l-għajnuna fil-kelma ta' Alla, jarfu jfittxu l-xulxin fl-imħabba sinċira, fid-dialogu, bit-talb fil-familja tagħhom. Nitolbu għal tant vittmi tal-vjolenza biex satanin tal-art jaħdmu tassew ħalli jġibu l-paċi fost l-umanità. Nitolbu għalina il-koll li dal-għodu il-Mulej mantnina bil-kelma tiegħu, immantnina bil-ġisem qaddis tiegħu fl-Ewkaristija biex dak li nhar qegħdin niċċelebraw hawnhekk nkunu nistgħu ngħixuh meta noħorġu l-barra mill-bieb tal-Knisja. Nitolbu. Fiskiet nippreżentaw ukoll mal-ħobs l-imbit id-batija ta' ħutna l-morda biex il-Mulej jifarraġhom, jgħinhom. U Alla kennu qawwa tagħna ilqa' dawn it-talbiet li qegħdin nagħmlulek u għatina li matul ħajjitna kollha qatt ma nibżgħu nistqarru il-fidi tagħna bi Kristu Siedna. Yeah.
nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna niċċelebraw bil-qima t-tifkira ta' ibnek, għatina il-grazzja mulej li bis-saħħa tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek aħna stess inkunu offerta li tibqa' l dejjem quddiemek bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, niżżuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox u li inti battulna bħala Salvaturu feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ ħdej fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola tas-smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwient mulej inti lajn ta' kull qdusija, Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ bati ħal-ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Danu il-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu.
kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna, bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħariex lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Luisa, fiteci l'anum del Cristo. Jeħuti inkomplu bit-talba tal-kwindiċina. Bħalissa dawn il-15 il-jum qabel il-festa tal-Assunta issir il-kwindiċina għal-Knisja tal-Orjent huwa msejjaħ saħansitra ir-randan tal-Verġni Marija. Firri huma jiem ta' talb, penitenza biex niċċelebraw kif jixraq it-tluħ glorjus fis-sema ta' Omna Marija. Għal min irid jagħmel din il-kwindiċina id-dar, is-santwarju ippubblika ktejjeb ċkejken b'dawn it-talbiet li minnhom qed nagħmlu siltiet f'kull qudiesa. Illum mistednin ir-raba' jum tal-kwindiċina nirriflettu fuq il-misteru tal-inkarnazzjoni. Tieqaf tissemma kull widna għall-aħbar tal-għaġeb tal-umiltà ta' Alla li brieda sħiħa jiċċekken u jsir bniedem fil-ġuf ta' Verġni. U għalhekk aħna nfaħruk, o Om Immakolata ta' Alla. Sliema lik Marija, bi-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġisu. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġisu. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġisu. Ngħidu flimkien: O Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bient, inti l-arusa tal-qaddisa Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija, sabiex miegħek imħennija ingawduk fl-eternità. Nitolbu. Mulej, aħna niċċelebraw it-tifkira tal-imqazza Omm ibnek, inti tajtna semm il-frott tal-fidwa. Sebbaħna bil-milja tal-grazzja tiegħek u kattar dejjem fina il-qawwa tas-salvazzjoni bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna